Il-President tal-fergħa tal-Partit Nazzjonalista Team Start izda Martino qal li l-Partit Nazzjonalista Il-Qiegħ. Martino kien qed jikkummenta fi grupp ristrett tan-Nazzjonalisti biss fuq Facebook. F'dan il-grupp matul din il-ġimgħa kien hemm sensiela ta' messaġġi ta' nazzjonalisti ddiżappuntati u mdejqa bl-organizzazjoni tal-festi tal-indipendenza li mill-fosos tal-Furjana imxew barra d-dar ċentrali. Ma dawn in-nazzjonalisti naqgħu ukoll izda Martino li kiteb iva Missejna l-Qiegħ b'referenza l-organizzazjoni tal-festi tal-indipendenza mit-tmexxija nazzjonalista. Martino biċċa waħda mal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia u minkejja li ġej mill-fazzjoni tiegħu akkuża lill-Partit Nazzjonalista li miss il-Qiegħ. Il-kumment ta' Martino jingħaqad ma' sensiela ta' kummenti oħra. Abik flop kiteb xi ħadd fost ħafna kummenti ta' rabja għal minħar itrat minn ġewwa d-dar ċentrali u xerridhom biex juri kemm l-attività kienet batuta. Farraktuh Partit kiteb ħadd ieħor li qal li jiddispjaċih li l-Partit wasal sawn u fetħilha fuq dawk id-deputati li lanqas wara l-attivitajiet ma kienu wara Delia. Bħalissa fil-Partit Nazzjonalista hemm rabja kbira lejn is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Klajt Puli u l-Viċi Kap Robert Arrigo għax qatlu l-Festi tal-Indipendenza. Bl-ikbar diżappunt ikun is-suppost mass meeting barra d-dar ċentrali li għalih attendew ftit miet ta' partitarji nazzjonalisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.